Dan il-program ser jiġi miġjub lilek minn Nsellmilkom u nilqakom għall-edizzjoni oħra ta' Indept. Kif tafu għamilna ftit ġimgħat weqfin dan sabiex aħna nkunu nistgħu nagħtu wiċċ ġdid lill-programm wara sentej illi kellna anke l-istess format, issa ddeċidejna li nbidluh ftit. Grazzi għan-nies tekniċi ta' The Malta Independent kif ukoll ta' Studio 7 se taraw format ġdid kompletament. Però mill-ewwel direttament għax aħna tantx nħobbu nduru mal-lewża għall-suġġett tal-lum. Is-suġġett tal-lum jitratta żewġ kontroversji illi tqajmu f'dal-pajjiż dawn l-aħħar jumej. Għandna l-ewwel kontroversja li nqalat tnejn li għadda illi l-grupp ta' ġurnalisti ta' Daphne's Project żvelaw illi qed jgħidu allegatament qed jgħidu illi l-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona ftit xhur qabel l-assassinju makabru tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kien qiegħed waqt bachelor's party ġewwa l-Fawwara fejn daw l-istess ġurnalisti qed jallegaw illi preżenti f'dik ir-residenza kien hemm Alfred De Giorgio li huwa wieħed mis-suspettati illi huwa akkużat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dik il-kontroversja bdiet però fl-istess ħin f'temp ta' ngħid ftit sigħat kien hemm kontroversja oħra wkoll illi fil-Parlament waqt li qed tiġi diskussa din is-sitwazzjoni dawn l-allegazzjonijiet li tfaċċaw fuq il-Ministru Cardona l-ex mexxej tal-partit nazzjonalista Simon Busuttil qal li hu flimkien ma' eluf ta' persuni oħra għadhom jemnu illi E-Grant hija il-kumpanija E-Grant hija tal-Prim Ministru. Biex niddiskutu dawn is-suġġetti u anke ftit aktar għandi miegħi lil żewġ persuni minn żewġ naħat tal-Kamra, għandi miegħi lil Dr. Edward Zammit Lewis, membru parlamentari tal-Partit Laburista u Dr. Jason Azzopardi mill-Partit Nazzjonalista. Grazzi tal-ilqajtu l-istedina. Edward, hawn dur fuqek l-ewwel. Skont l-istejjer ta' Daphne's Project, il-Ministru Cardona dawn kienu għamlu diversi allegazzjonijiet, mhux biss l-allegazzjoni li għadni kemm semmejt, jiġifieri apparti l-allegazzjoni li għadni kemm semmejt, isemmu wkoll illi meta Daphne kienet qed tikteb dwar il-qtil ta' Darren De Gabriele, dak il-ġuvni li nqatel b'karozza bomba f'Marsa Xlokk, Daphne rċevit telefonata mingħand persuna sit ta' vapur li jismu Pierre Darmanin, illi wara li qata' minn magħha sussegwentament ċempel l-Alfred De Giorgio, dak l-akkużat li hemm akkużat bħalissa, u lill-Ministru Chris Cardona. Infakkar ukoll illi l-istess Daphne's Project kienu qalu illi Alfred De Giorgio mhux biss kien fil-farewell party ma' Chris Cardona, fil-bachelor's party ma' Chris Cardona, però wkoll f'dak il-bar, famuż bar Siġġiewi fejn kien ukoll fil-kumpanija fl-istess bar Chris Cardona. Dan x'qed jallegaw dawn il-ġurnalisti. F'da x-xenarju kollu li għadni kamatlek, kif jista' jkollna ministru li huwa għandu dawn l-allegazzjonijiet quddiemu u għalmenu jekk mhux jirriżenja jissospendi lilu nnifsu? Mela ra, l-ewwel ħaġa din ibtet minn storja riċenti fl Repubblika. Sussegwentement fuq gazzetta li ħarġet nhar l-erba', intbaħna li l-informazzjoni li kellha la Repubblika qas kienet sħiħa ħarġu fatti li fl Repubblika ma kienux riflessi. L-Onorevoli Chris Cardona ftit sigħat wara din l-istorja rribatta dan kollu b'mod qawwi. Qal ukoll illi huwa qed joffri ruħu disponibbli għall-awtoritajiet illi għandna f'pajjiżna jekk hemm bżonn li jinvestigaw.
Aħna għandna fiduċja f'daw l-awtoritajiet li qed jinvestigaw. Ovvjament, jekk se tgħid li ma l-Kummissar tal-Pulizija qed jinvestiga, aħna bħala gvern u bħala politiċi ma ngħidux il-Kummissar tal-Pulizija jinvestiga għaliex dawn huma istituzzjonijiet li jaħdmu għal rashom. Rajna eżempju ċar fil-każ ta' Igrant kemm ir-rule of law f'pajjiżna taħdem. Kellek maġistrat inkwirenti, baqgħet dej bl-inkjesta tiegħu ħareġ b'konklużjonijiet ċari illi kienu hemm. Daw huwa funzjonament ta' rule of law. Jekk qed tgħid li nippretendu għaliex ikun hemm rapport f'gazzetta jaqbad u jtir. Ministru, ma naħsibx li dik hija rule of law, dik inkunu politiċi li qed nagħmlu. Però jiena mhux qed ngħidlek illi jgħajja ngħidu ma jirriżenjax, però għalmen jissospendi lilu nnifsu sakemm dawn l-allegazzjonijiet u anke l-investigazzjoni tal-Pulizija tiġi sorvuta. Ma taħsibx li anka u jkun qed iwassal messaġġ il-Ministru? Dawn l-allegazzjonijiet ma sarux biss l-Repubblika kif qed tajjeb inti saru qabel. Kien hemm ribatil, kien hemm ċaħda kategorika mill-Ministru konċernat. Hemm l-entitajiet, hemm l-inkjesti illi mar l-istess Simon Busuttil qudiem il-maġistrat inkwirenti. Ġifri hemm maġistrat inkwirenti illi qed jagħmlu xogħolhom. Issa rridu niddeċiedu aħna l-politiċi, jiddeċiedu l-maġistrati u l-Kummissar tal-Pulizija. Hekk dejjem ġara taħt amministrazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista ħadd ma kien ġa ġenġuri raqas kien hemm l-istituzzjonijiet li korrettament kienu jagħmlu xogħolhom. Issa jekk taqbilx mal-eżitu tal-inkjesta, rajna l Simon Busuttil il-bieraħ l-onorevoli għad soppar dik wara illi ma qabilx mal-inkjesta. Dik hija that is a free country, però ma jfissirx illi l-proċess ġudizzjarju mhux qed jaħdem f'pajjiżna. Jason, inti wkoll avukat mhux biss politiku, avukat fil-qasam kriminali. Inti tkun ġo riċivimenti, bla dubju, kif tkun taf jekk hemm persuna li għandha kondotta nadifa? Eh, din hija red herring ta' Chris Cardona li jipprova inessi li huwa persuna li jkoll il-kirxa ma' nies li jitresqu l-qorti akkużati b'omiċidju u għamlu karozza bomba. L-avukati li jaħdmu fil-kamp kriminali imorru riċivimenti u tiġijiet, però ma naf il-lebda wieħed minna mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista illi kien f'Bachelors Party ta' 40 ruħ, mhux 800 ruħ, ta' 40 ruħ u xi ħadd minnhom li minnhom preżenti tresaq il-qorti akkużat b'omiċidju b'karozza bomba. Jiġifieri hawn qegħdin ngħixu sitwazzjoni ta' gravità kbira u d-domanda li n-nies qegħdin isaqsu hija il-Prim Ministru. X'ja fuq Chris Cardona u Chris Cardona x'ja fuq Joseph Muscat? Għaliex li jkollok Prim Ministru li jibqa' jiddefendi il-gideb li wellet waħda wara l-oħra Chris Cardona, mela dan gideb illi kien Acapulco. Kellu ċans jipprova l-innoċenza tiegħu waqqa l-libell biex l-informazzjoni ma toħroġ. Issa f'April li għadda qali li l-wieħed mill-akkużati biex waqgħet isemmi l-ismijiet ma kienx jafu. Jirriżulta tad-defni project taf minn huma, dan mhux aħandut tat-titot tlata. Dan għandek 20 gazzetta internazzjonali fosthom il-Guardian, ir-Repubblika, Reuters, New York Times. Ta' serjetà kbira li flimkien għal xhur sħaħ għamlu din l-investigazzjoni jista' jsibu xhieda. Illi l-Ministru Cardona ħeba u kellu kull ċans jispjega u ma spjegax. Li fid-29 ta' Ġunju tas-sena li għaddiet kien f'party Bachelors Party, Bachelors Party. Ta' 40 ruħ, mhux 400 ruħ, 40 ruħ. U dan meta ċemplulu jsaqsuh għall-ispjega tiegħu, ħarab. Kellu kull ċans jiġħad. Kellu kull ċans jispjega. Hekk jagħmel minn innoċenti. Ekk jagħmel minn ekk jagħmel minn għandu ċaħad xi faħam bilu. Rejxil qegħdin ngħixu gangster state. Pajjiż immexxi mill-kriminali. Din hija ta' serjetà kbira. U Chris Cardona. X'jiġifieri din ministru f'Ottubru tal-2016 sir naf bħalma sirna nafu nhar it-tnejn illi kollok persuna allegatament involut fil-kutrabandu tal-fuel. Kif jaqta' minn ma tefni Karwel Galizja li min iċempel? Mhux il-kappillan ta', mhux id-direttur spiritwali ta'. Imma jċempel il-Ministru, mhux avukat, Ministru Chris Cardona. U kif jaqta' minn ma l-Ministru Chris Cardona, il-min iċempel? Iċempel il-persuna illi ftit xi wara tresaq il-qorti akkużat bl-omiċidju ta' Defni Karwana Galizja. U kombinazzjoni Rejxil. Meta f'Ottubru, fl-aħħar Ottubru saret it-telefonata fil-31 ta' Ottubru, joħroġ fil-qorti illi issim kart użata fil-karozza bomba li nqattet il-Defni Karwana Galizja inxtrat u ġiet attivata f'Novembru tal-2016 propju xahar wara din il-konversazzjoni. Kombinazzjonijiet kollha daw. Edward, meta
tħares lejn anka, ejħan ħdu l-kas, per eżempju, jekk mhux jekk ma tiġi semmi daw il-kombinazzjonijiet li qed issejħilhom intom qed issejħulhom li huma kombinazzjonijiet. Għax fil-verità vera, m'hemmx qatt m'hemm xejn fil-verità prova. Ġifieri ma rajniex calls, però meta l-Ministru Chris Cardona kellu ċans jipprova li mhuwiex guilty kif ngħidu fil-każ speċjalment ta' Acapulco. Għaliex spiċċa deċida li jala il-każ u jgħid ma rridx iktar illi dan il-każ irrid li l-każ jitwaqa'. Meta seta' jagħmel. Għaliex imbagħad ma tistax tlumi lin-nies hemm barra jgħidlek isma' imma dak il-każ ġara da vera kien hemm jole. Nibqgħu dejjem bil-question mark. Rachel, Rachel. Kieku Chris Cardona kompla bil-kawża tiegħu, kif għamel meta għamel is-sekwestri li f'dak iż-żmien kienu fil-parametri tal-liġi li jistgħu jsiru, skont il-liġi kif kienet dak iż-żmien. Kieku konna ngħidu għalfej Chris Cardona qed ikompli kawża kontra persuna li ġiet assassinata. Għaliex Chris Cardona issa għamel li għamel u għamel li għamel ma ninsewx kellna protesti fit-triq li jattenda lihom il-kollega għaliex għamel is-sekwestri meta kienu fil-parametri tiegħu. Però Rachel qed ngħixu qed ngħixu deja vu, għalfej qed ngħixu deja vu. Għaliex da ma ninsewx ta' dana fl-ewwel sitt xhur tas-sena l-oħra kellna l-każ Igrant. Illi l-istess suspetti u l-mara tal-Prim Ministru intaqgħet ma tal-Azerbajġan biex ħlejna 15-il xahar. Għamilna elezzjoni kmieni, għamilna elezzjoni kmieni u nfaqna madwar miljun u nofs f'inkjesta. U l-istess Jason Azzopard irrid ngħid jiena għamilt naqra riċerka fuq li Grant kien jagħmel l-istess tantrims li qed jagħmel illum. Jiena hawnhekk għandi il-każ fuq li Grant ara. I quickly scanned those documents and returned them to the safe. Qed jikkwota Jason Azzopardi lejlet l-elezzjoni ta' 30 April 2017. Grant is Muscat. Social media ta' Jason Azzopardi. Jason Azzopardi dieħel ma' Simon Busuttil 27 April 2017 fuq Igrant. Simon Busuttil told and showed inquiring registrate about the high level of institutional corruption at Castile. Jason Azzopardi 24 April 2017. Surplus fil-kont tal-mara. Surplus fil-kont tal-mara. Ara, minn social media. Dafu l-kastigi. Għandi, Iva, ma' mbagħad għalilna fl-aħħar Jason Azzopardi wkoll, ovvjament jaqta' ħafna, PN is definitely on the road to victory 14th May. Iġveri, jiena illum fuq minn noqgħod, fuq stat ta' dritt fejn għandna ribat il-Min Ministru, fejn għandna l-istituzzjonijiet li qed ngħidilhom aħdmu, jien noqgħod fuq Jason Azzopardi bir-rispett kollu. Edward, huwa kollega u ħabib tiegħi, però it-track record tiegħu. F'dal-aħħar sentej fejn jaqta' fuq il-każijiet u fuq is-suspetti li baqgħu iċ-ċirkostanzi li qed tgħid inti mhumiex tajbin, hemm l-istituzzjonijiet u nħalluhom jagħmlu. Mela jekk hemm l-istituzzjonijiet li dejjem li jien naqbel magħkom, għandhom hemm ikun hemm l-istituzzjonijiet li għandhom jaħdmu. Mela allura meta kien hemm opportunità jien ngħidilha tad-deb illi seta' Chris Cardona inaddaf kompletament ismu f'każ ta' Acapulco. Għaliex ma komplieħx dak il-kaw dik dak il-kaw. L-ewwel ħaġa, l-ewwel ħaġa rridu ngħidu l-avukat ukoll fil-kawża tal-libel ta' Chris Cardona li f'mument minnhom kienet marret jidhir li talab il-liberatorja wkoll issa ma rridx nidħol fil-kamp. Kollha legaliżmi daw. Fil-kamp ċilela għax irid xejn. Però Chris Cardona kellu żewġ toroq. Politikament mill-oppożizzjoni ħankun ċar kien jaqlaħħa. Kieku Chris Cardona kompla l-kawża tiegħu. Konnet ngħidu kompla l-kawża kontra persuna assassinata u morru barra kif inħobbu nagħmlu biex nagħmlu l-ħsara lil pajjiżna, mhux lil gvern ta', lil pajjiżna, lil Malta. Kieku issa x'waqqafha għaliex kellu x'jaħbu. Ejja niddeċiedu. Hemm l-istituzzjonijiet Chris Cardona kien ċar kategorikament u rrid ngħidu soċjalment Jason Azzopardi għamel x'ismu qawwi illi qal illi ħadd ma jmur parti jisterbaj minn ruħ mill-oppożizzjoni. Daqshekk konvint illi ħadd ma jattendi parti u jkollu bir-rispett kollu ta' fit-tessut soċjali tal-lum ikollok kontroll. Laqas inti jiena mhux qed ngħid ilkoll. Laqas inti ma tista' tgħidha f'dal programm li għandek kontroll li fejn tmur politikament mingħajr ma nitfa' dawl fuqek tax nafek. Politikament ma tkunx taf in-nies illi hemm. U allora fuq dak għandu jirreżenja Ministru li kategorikament qed jiġħad dak il-lintqal. Mela, ma rridx interrompi b'sens ta' rispett, però żewġ jew tliet punti jaħseb importanti ħafna. L-ewwel, il-Ministru Cardona jaħseb that he can get away with murder. Illi lill-ġurnalisti lilkom lill-Independent nhar it-tnejn, skużani, nhar it-tlieta, it-tlieta ta' dil-ġimgħa hija xi ħaġa illi saret normali dal-pajjiż. Pajjiż
kieku normali, ikun hemm qabror, u l-Ministru jkun imġiegħel jirriżenja fuq hekk biss. Iwiet lill-ġurnalist lilkom lill-Independent. Il-lejla fil-Parlament, taf l-erbaq sin kwarta għolof sinar. Pero Jason, tammet il-fda l-pajis mannix kultura ta' rizenji, mux il-Partit Laburista, anka l-Partit Nazjonalista fil-passat. Edin neħxu, edin neħxu f-soċieta, edin neħxu f-soċieta, f-situazzjoni ta' gravità bla preċedent. Edin nirrealizzaw li Joseph Muscat, Chris Cardone, u aktar perikolus barra il-kabinet, milli ġol kabinet. Edin nirrealizzaw li Joseph Muscat u l-Labor Party reġaw weldu u jispinjaw gitba li l-elezzjoni sejħet minħabba Igrant. Mux vera, giddib Joseph Muscat meta jgħidha. Għaliex? L-istorja ta' Igrant ħarġet minn Defni Karwa Galizja fl-20 ta' April. Id-deċiżjoni li Joseph Muscat imur għall-elezzjoni bikrija ħada tal-lanqas fifrar 2017. Minn fejn ġibtha din? U dan hemm il-prova. Minn fejn ġibtha? Meta Defni Karwa Galizja tella d-dokumenti li juru lill-Partit Laburista sa minn frar tas-sena li għaddiet kien diġà xtara d-domain bi slogan tal-kampanja elettorali illi kienet ħadd issejjaħ fit-3 ta' Ġunju. Għajd li ftit Rachel, ekonomija sejra tajjeb, trasejtik tal-Prim Ministru tajjeb. Kien hawn employment tajjeb ħafna, ebda kriżi fil-Libja, waqt il-Presidenza tal-Unja Ewropea. U mod inkonċepibbli, inspjegabbli, Joseph Muscat jiddeċiedi li jsejjaħ elezzjoni sena qabel żmiena. X'kienet ir-raġuni Rachel? X'kienet ir-raġuni? Ma taħsibx illi l-elezzjoni fl-ewwel ta' Mejju. Il-Labor Party jgħid illi Igrant wasal mhux vera l-elezzjoni sejħet minħabba Igrant. Issa ħa niġi għall-punt fl-ewwel ta' Mejju. Ħa niġi għall-punt il-Ministru Chris Cardone jrid jispjegħu paċenzja bija. Il-Ministru Chris Cardone meta ċempillu Pierre Darmanin allegatament involut fil-kuntrabbandu tal-fjuwil. Ċempillu bħala ħabib, bħala ministru, bħala avukat, għax hekk bħala avukat ma jistax. Għadak il-ministru, ministru tal-ekonomija, inti taħseb li normali f'pajjiż normali illi jkollok persuna involut f'ċertu attività jew allegatament involut ċertu attività li ċempel jkoll il-kirxama ministru tal-Istat u qisu xejn mhux xejn u Joseph Muscat jiddefendih qisu xejn mhux xejn. Kollox jgħaddi. Tija gravi. Li hija kollox jgħaddi, li kollox jgħaddi minħabba li għandha l-kultura, intendi li naqbel miegħek, imma b'rispett kollu, jiġifieri two ways to measures ma jistax ikun. Naħna fil-passat u għalhekk naħseb il-poplu iż-żewġ naħat tal-gvernijiet ta' sepandomija. Kien xi ministru ġifieri akkużat illi kien jkoll il-kirxa. Imma l-allegazzjonijiet li kellna pereżempju fuq John Dalli kien permetti li ftit. Għandek memorja qasira. John Dalli għadna għalija kien imġiel jirriżenja, mhux vera, għandi impressjoni li kien imġiel jirriżenja. Kien imġiel jirriżenja minn Lorenz Gonzi. Għax Lorenz Gonzi kien raġel ta' fibra ta' sinsla. Però dal Prim Ministru preżenti li huwa kompromess, evidentement kompromess, ma jistax jieħu passi fuq ta' madwaru, għax evidentement jafu fuqu. Kieku kif tirriskja Prim Ministru da' damage kollu fuqek, fuq il-partit, fuq il-gvern, fuq Malta. Biex tiddefendi ministru, tiddefendi ministru li wellet gidba wara l-oħra, li nqabad jikdeb u mbagħad fuq ħaġa serja ħafna, taf x'qed qegħdin ngħidu ta'. Ta' mhux inser ta' kombinazzjoni illi dan qalli ma jafux. U fil-fatt kien hemm xhieda li raw. Għaliex ma qalx? Rejx il-domanda se qajna tuħ il-benefit of the doubt għal 30 sekonda. Imma llura ċemplulek il-ġurnalisti ma tgħidilhomx isma' ħa ngħidilkom hi. Ħa taqbdu minn demba tagħdi, ħa ngħidilkom l-affarijiet kif ġraw. Hekk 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 u hekk. Ma hemm xejn. Hekk jagħmel minn m'għandux il-faħam miblul. Ejja ħa nikkonkludu fuq il-każ ta' Chris Cardone sa l-każ ta' Igrant. Inħin kollu l-kollega jsemmi gidba. L-ikbar gidba li għanna fl-istorja politika Maltija hija l-kussjoni Igrant tal-fej. Għaliex jiena mhux qed nistrieħ fuq dak li qed jgħid l-Onorevoli Jason Azzopardi, qed nistrieħ fuq li qal Maġistrat Aaron Buġeja li jintkom kellkom fiduċa fih, li qal l-ikbar gidba fl-istorja politika. Inti l-biraħ fil-Parlament, Simon Busuttil imur kontra l-inkjesta. Ma ħallitux jitkellem? Imur kontra l-inkjesta, għamilna point of orders, għax kienet imur kontra regoli tal-proċedura. U regoli tal-proċedura jiġu osservati minn kulħadd inkluż minn Simon Busuttil, u inti kont warajh. Illum tittajdilna illi jekk inti iżżomx ma' Simon Busuttil, illi inti ma tagħtix każ għall-inkjesta Igrant, għaliex hekk iktar turini, li jiġri x'jiġri, isiru kemm isiru inkjesti, inti tibqa' tgħidek u tibqa' tgħidek. Dik mhijiex salta ta' dritt. Dik salta ta' dritt għala Simon Busuttil, għala Jason Azzopardi. Bid-dikjerazzjoni Jason li għadek kemm għamilt issa anke fuq il-Ministru Cardone. Inti qed tallega li Cardone
ximot remotament għandu x'jaqsam mal-assassinju taqtil tal-ġurnalista. Jiena qed ngħidlek li kellu okkażjoni jispjega il-kifu l-għala inqabad jikdeb, il-kifu l-għala għandu dil-konfidenza ma' ċertu nies, ma' ribatta xejn. Ħares qarrija, ħares qarrija, ma' vera ma' vera xejn ribatta. Ħares qarrija, daw kollha smirs, però ma qalx x'kienet jagħmel fid-29 ta' Ġunju. Ma qalx għalfejn ma kienx qal għadi fl-20 ta' April li għadda. Ma qalx ċertu affarijiet illi ħarġu inkluż it-telefonata ta' Ottubru 2016. Daw l-affarijiet ma qalhom. Xu kellu kull okkażjoni jispjegaw. Sa ħanneġu għaddi famuża ta' Igra. Ma sena. Ħanneġu ta' Igra tul inkjesta. Sa minn bużu ma marx kontra l-inkjesta. Ma marx kontra l-inkjesta. Jibqa' jgħid li qed jgħid. Inti minn tiġbis. Sekonda, inti minn tiġbis. Inti minn tiġbis il-rappresent MP fil-parlament, imma wkoll l-avukat tal-familja Karwana Galizja. U l-avukati, pero jieta unek pala membru parlamentari. Imma ma nistax ma rajdek ma tbiddix titilka. Il-partit batti pala rappresentant tal-partit. Ekku, le, pero jiena li rrid nisqasik huwa minħabba li qed tagħmel qed tajt dan il-kronoloġija ta' events fil-konfront ta' Chris Cardona. Inti se tissejjaħlu lil Chris Cardona biex jitla' fuq fuq ix-xhieda biex jagħmel imur il-qorti. Jo jirrapporta. Jiena narid Maġistrat inkwirenti. Jiena narid tlieta. Mela nibdew. Jien it-tnejn fis-sitta u nofs qomt u saqsejt il-gvern se jagħmel sqarrija. Baħħ. It-tlieta 24 sija wara fil-mħin ta' mistoqsijiet għal fil-bambin rid l-ewwel mistoqsija kienet tiegħi lill-Ministru Cardona qomt u saqsejtu fl-aħħar 24 sija morġ għand il-Pulizija jew batux għalik. Wieġeb roundabout u żlalhom isu niżel tal-iski biex jevita kompletament it-tweġiba sempliċi u diretta. Iva, jew le, min m'għandux faham miblul, he comes forward. Imma fuq ħaġa serja bħal di, a minister of state. Mux jekk il-kap tal-oppozizjoni jgħid in any normal democratic country, li jider illi huwa tant viċin, jew tant aċċessibbli għal ċertu nies li huma periklu ambulanti għas-soċjetà fi kliem maġistrat li jista' ġiet elevat għall-imħallef, it beggars belief. Issa ħan iġu għal grant. Dimmentu sa' kem il-Prim Ministru jibqa jiddependi lil Keach Kembru Konrad Mizzi, lin qabdu jumejn wara l-elezzjoni jiftu kumpanija sigrita l-Panama. Joseph Muscat ma jistax jitwemmen il-Maġistrat Buġeja u Simon Busuttil. Li grant jgħatija. Dak li qal il-biraħ, altru li għandu raġuni għajt, ma kienx qed imur kontra l-konklużjoni tal-Maġistrat. Il-Maġistrat Buġeja qal, għabbażi tal-provi, għabbażi tal-provi. Kif jitkellem il-Maġistrat inkwirenti Rachel? U xok għalli għabbażi tal-liġi? Tajba. Maġos il-Maġistrat, ma għax, Igrant, hija ta' tizju. Bil-rispett kollu. Minn ti tajt hija ta' tizju. Imma senna fil-ħin. Mela, laqqas indiema ma' għax. Pero Simon Busuttil fil-diskors tiegħu qal, jiena għadni nemmen bħalma jemnu eluf ta' persuni li Igrant hija tal-Prim Ministru. Di ma tistax tinnega għax hekk qal. Hekk qal. U qed jibbekkja. Inti taqbel ma' dik-dikjarazzjoni, di iva jew le. Fil-kuntest tal-konklużjoni tal-Maġistrat u Simon Busuttil spjega ċar ħafna li l-Maġistrat ma eskludix li qatt ma kienet intiża għal Joseph Muscat. U veru xejn. Għabbażi tal-provi u sal-grat li trid il-liġi ma nistax ngħid li mhijiex Joseph Muscat, jekk ħadha tant bi kbira di tal-Igrant, kif iżhom il-kontra l-bizzju kif għandha jaqsam magħhom? Allura qed jaqsam Joseph Muscat bil-fors. Qed jiżvija lill-udjenza. Joseph Muscat bil-fors qed tidaħħal xi ħaġa. U laqas rajtom il-konklużjonijiet li qegħdin fil-public domain biex jibqa' jiddefendihom. Però Jason, fl-Ulju li għadda il-kap tal-partit Nazzjonalista Idrien Delija u sussegwentament fuq dal-programm ukoll qal li hu ħaj jaċċetta l-konklużjonijiet tal-Maġistrat Aaron Buġejja. U ħadd wettitu bithom. Aħsibx. Konfużjoni, Rachel, konfużjoni. Din li mhux qegħdin dejjem min għandu interessi ħawad. Mela. Mela. Fiduċja fil-Maġistrat għandku dejjem kelli u jibqa' jkolli. U Simon Busuttil dan dejjem qalu. Aħna qegħdin naqblu fuq dan li qegħdin ngħidu, il-Labour Party qiegħed iħawad u jipprovajda ħalli d-dubju. Mela. Il-Maġistrat ma setax jgħid ta' mini. Mela veru xejri. Ma rajtiex, għandi għaw quote, mill quote, forensic accountants, harbors in forensic. Daw berer, daw berer, daw berer. Ma veru xej, laqas rajta. Il-Maġistrat, Rachel, għandi, per rispett kollu, rrit nirribati għal-fuq. Il-konkludi. Għetib għas paċ paċ. U shooting from the hip, f'konfuzjoni totali. Absence of evidence is not evidence of absence. Mela, mela. Mela, testwalment għandek konfużjoni totali. Ħana jgħidlek għalfej. Qed tgħid li Chris Cardona missu mara għand il-Maġistrat. Joseph Muscat x'għamel?
fil-Kastil Grand. Adrian Delija l-kap tijak, jekku l-kap tijak, xamel, ma marx. Iġveri, min għamel l-ħjar, Adrian Delija u Joseph Muscat? Adrian Delija fit-22 tal-Ulju jajt testwalment dal-li se ngħidlek, m'hemmx dubju, anka minn dak li ġib publikat, illi l-konklużjoni hija ċara. Jidher illi laqas qrajt, bir-rispett kollu, l-inkjesta li għadha fil-public domain. Forensic accountants, harbins in forensics. Daw esperti barranin, forensiċi mqabda mill-maġistrat inkwerenti. Ara kemm qed tiddevja ta' bir-rispett kollu tiżvija, irrid ngħidlek, quote, we have not seen any documents revealing that the ultimate beneficial owner, UBO, of Eagland was anyone other than Brian Tonna. Għawek qed tgħidilna inti, għawek qed tgħidilna. Lil inkjesta li Simon Busuttil għandu raġun. Illi l-inkjesta għax il-maġistrat huwa bniedem legali u inti ilek avukat iktar minni, u se jgħid, għandna bbażi tal-brofa dik standard form, u sal grat li titil-liġi għaliex l-inkjesta hija xi ħaġa legali mhix eterna, di hija xi ħaġa tan-nies bl-iktar mod xjentifiku għalhekk. Però qal fl-inkjesta stess, ta' min hi, ħadd tibqgħu tgħidu li ma tafux ta' min hi. Meta fl-inkjesta li qiegħda fid-dominju pubbliku, qiegħda hekk din hija l-ikbar gidba fl-istorja politika Maltija u ħanajdlek qed tiġġorra b'responsabilità politika inti wkoll illum. Sekonda ftit qabel tirrispondi. Sekonda. Qiegħed mejda l-mod minnu u jfranka l-pajjiż miljun euro. Igrand allura ta' min hi. Ma semmejtiex. Kemm bidt sel it-tif li taqra. Jiena qed ngħid jiena naħseb anke l-ġurnalisti jaqblu illi waħda mir-raġunijiet prinċipali li seħet elezzjoni kienet dal-famuż. U l-elezzjoni seħet fl-ewwel ta' Mejju. Però d-deċiżjoni tieħdet fi frar. Aħna konna organizzati mhux bħal Partit Nazzjonalista. Li mara l-elezzjoni. Mara l-elezzjoni bil-karozzi. Aħna ħriġna, aħna ħriġna bl-speed boat u intom bil-karozzina l-elezzjoni. Għax aħna organizzati u tim wieħed. Dik il-problema. Ta' Edward, mela, jekk il-Igrant miex tal-Prim Ministru, waħda mill-mistoqsijiet li ilha ssir hija, jekk miex tal-Prim Ministru u l-pajjiż għadda minn elezzjoni prinċipalment minħabba din l-allegazzjoni, naħseb illi huwa fid-dover illi l-poplu jkun jaf ta' min hi Igrant jekk miex tal-Prim Ministru. Issa, biex inkonferma l-Prim Ministru meta għamel dik il-press conference fl-Ulju qal illi jien lest li nippubblika l-inkjesta, però mbagħad ġara li ġara u nżamm milli jippubblika. Però int ma taħsibx illi l-Prim Ministru jekk f'dak id-dokument hemm miktub illi Igrant ita Mr. X, Mrs. X, għandna aħna bħala pajjiż almenu jkollna closure u nkunu nafu ta' min hi. Bir-rispett kollu ħan irrispondi b'mod loġiku. Li qrajt jien tal-Forensic Accountants Harbins in Forensics hija fil-public domain għaliex hija f'dik il-parti tal-inkjesta li ġiet ippubblikata. Il-Prim Ministru from day one hemmhekk għandek raġun għaliex m'għandux jaħbi, għaliex mhux giddieb kif qed nipprovaw ngħidu, irid li tiġi ppubblikata kollha. L-Avukat Ġenerali mill-aspett legali qed jgħid isma' hemm terzi msemmin, hemm jista' jkun li jittieħdu proċedimenti penali fuq ċerta nies li semmew, irid dik il-parti illi tibqa' għalissa mhux fid-dominju pubbliku. Il-kap tal-Oppożizzjoni x'għamel? Għamel kawża fuq dan il-punt. Issa, u għamel sew, proset. U ma nafx hekk kienx imdaħħal fiha wkoll inti. Però il-Prim Ministru issa għax Johan Abnu s-sartna ta' dritt jolle, hemm kawża pendenti quddiem il-qrati. Il-Prim Ministru qed jistenna l-kawża tinqata' u ovvjament jippubblikah m'għandu l-ebda problema, però tidu tiddeċiedu. Jiġifieri jo tridu li jippubblika, jo tagħmel kawża għax ma ġiex ippubblikata kollha mill-Avukat Ġenerali. Hemm kawża, nistennew l-eżitu. Jippubblikaw. Kważi minħabba li żbilanċ għandu situazzjoni tal-pajjiż. L-Avukat Ġenerali ċeppilu l-Ministru tal-Ġustizzja. Kopja ta' dik parti laqas legalment m'għandkom raġun. Ta' ġifieri ma mhux se nidħol fiha. Mhux se nidħol fiha. Mhux se nidħol fiha. Għandu raġun il-Prim Ministru huwa parti f'dik l-inkjesta u għandu dritt għaliha. Hija kollha. Mela għandna sitwazzjoni f'dak pajjiż fejn l-Avukat Ġenerali x m'għandux raġun jidrenderija f'di. Mela għandna sitwazzjoni f'dak pajjiż fejn l-Avukat Ġenerali jgħaddi l-inkjesta lill-persuna li hija kienet potenzjalment suspettata b'rejat partikolari. Jgħaddiela.
tajjeb, dik il-persuna tagħmel użu għal-skop politiku, għal-skop politiku, però lil avversarju politiku, għax fil-parlament għandek gvern u oppożizzjoni, lil kap ta' dik l-oppożizzjoni, ma jidil, le, però nisimgħu. Legalment taf li mhux hekk. Legalment, mu veru xejn. Meta ngħidu rule of law, għaddi għal parti interessata. Li tirrispetta l-linji. Il-ħabib tiegħi jrid jispjegali kif. Per eżempju, una laqgħa. Qed jiddefendi li Grant il-xamel Prim Ministru. Dr. Zammit Lewis, li naf li huwa raġel tal-affarijiet tiegħu, qed jiddefendi li Keach Kemri u Konrad mit jidaħlu 150,000 euro fix-xar minn kumpanija sigrieta. Għax jiena nafa għajn ma jaħdux minn 1000 euro ta' pensjoni. Bir-rispett kollu. Daw 150,000 euro fix-xar. Taħwiex konfużjoni politika għaliex il. Għaliex l-istess inkjesta. Edward, sakemm il-Prim Ministru jaqsam magħhom. Però l-fatt biex tenna Prim Ministru. Rara, nkollu konġetturi. Li permetti, Ministru Chief of Staff, ikollhom appostjom daw ta' Victory apposta ta' tifqu s-social media. Tiċħat jgħaddu kumpanija sigrieta. Tantu Tanto, jekk titkun, jekk titkun ġust, l-istess inkjesta, il-brief tal-maġistrat inkwerenti, il-brief tal-maġistrat inkwerenti, fil-limiti li kellu jinvestiga, isemmi wkoll li Michel Muscat, Keach Kembri u Konrad Mizzi li semmejt inti, fl-ambitu ta' dawk id-dealings tal-Azerbajġan li inti kont tella fuq is-social media qabel l-elezzjoni, anke ma sabx provi, dik qatt mattuha intom. Għat mattu għadik parti mill konklużjonijiet tal-inkjesta li qegħdin fil-public domain. Qabbad jindaħal tal-jefilina mal-14 miljon fil-public domain. Din l-inkjesta tal-Ingrin, dik l-inkjesta. Inti qiegħed biex taqbel l-udjenza. Taqbel li Konrad u Keach Kembri kollhom kumpanija sigrita fil-Panama li jiena naqbel illi l-inkjesta tal-Ingrin skaġunatom it-tnejn bir-rispett kollu. U ta' fuq rajta, għax inta fuq tajjeb rajta. Kienu se jidaħlu 150,000 euro f'immaġina ta' 150,000 Ħana, mela, mid-dikjarazzjoni li għamel il-bieraħ Simon Busuttil, mistoqsija li qed tissejjaħ sejja hemm barra hija mistoqsija li qed tiġi mistoqsija hemm barra hija di u anke fi ħdan il-Partit Nazzjonalista fil-partit tiegħek stess. Hija jekk Simon Busuttil u persuni oħrajn emminti li wkoll qatt li tikkondividi l-istess ħsieb ta' Simon, li Grant b'xi mod għada tal-Prim Ministru, il-mistoqsija hija. Kienet intiża għal. Kienet intiża, s-san bidlek. S-san bidlek. S-san bidlek. S-san intiża. Dawart il-diskors. Ara, ara, Ingrant is Muscat. Derti jtejbil, ara xaqtinti. Ingrant is Muscat. Issa, intiża l-Prim Ministru. Bil-rispet kollu. Ingrant is Muscat, ara. Ara, 30 april, dawarta issa. Ara, x-konfuzjoni għandek. Bil-rispet kollu. Konfuzjoni. Allegazzjoni tara, il-Grant is Muscat, mux intiża l-Muscat għaw. Jo forsi bl-Inglis kellek naqra problema biex tesprimi ruħek. Il-Grant is Muscat. Mela, 38 April. Mux ħażin. Jason, mela, il-Simon Busuttil, qed jgħid illi u flimkien ma' eluf ta' persuni oħra u anke uħud mill-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista jemnu li Grant għada tal-Prim Ministru. I tal-Prim Ministru, dak li qed jgħid. Però fl-istess ħin, sena ilu dal-pajis għadda minn elezzjoni u l-Partit Nazzjonalista mhux talli tilef dil-elezzjoni imma talli tilef b'maġġoranza storika li qatt ma kellu telfa bħal dik il-Partit Nazzjonalista. Barra minn hekk irridu nammettu wkoll għax anke jekk tħares lejn il-gazzetti illi l-kampanja prattikament kienet ħafna minnha fukata fuq l-issue ta' Grant. Imma quddiem din is-sitwazzjoni fi qed ngħidu isma' il-poplu b'xi mod ma ċċettaħiex di li hija verità dawn l-allegazzjonijiet. Sekonda qabel tgħidli le. Ma taħsibx illi għandu raġuni Prim Ministru meta jgħid isma' Simon Busuttil u daw kollha li qed jemnu f'din id-dikjarazzjoni għadu kemm għamel qed jgħixu f'parallel universe? Le, għaliex riżultati elettorali u rebħa elettorali ma jħassrux id-delitt tal-korruzzjoni. Tirbaħ kemm tirbaħ elezzjoni u b'liema mod tirbaħha il-ħażin jibqa' ħażin u s-sewwa jibqa' sewwa. L-elezzjoni nerġa' ngħidlek ma seħħitx minħabba Grant. Partit Laburista kien ilu minn frar iddeċida jmur għal elezzjoni bikrija. Dikija domanda li Prim Ministru Labour Party iridu jwieġbu, mu vera xejn minħabba Grant, però kienx kien ir-riżultat u Simon Busuttil kien raġel u assuma responsabilità u rriżenja. Ma tneħħiex id-drub tal-korruzzjoni, ir-rejat tal-korruzzjoni. Għandna sitwazzjoni f'dal pajjiż fejn għandek Prim Ministru jiddefendi żewġ persuni viċin tiegħu u l-brazzuletta u ċurkett tiegħu Ministru Chief of Staff li kienu ser idaħlu 150,000 euro fix-xar u tħallihom.
ġalli Ranġu Farrugia jirriżenja tliċu għabel elezzjoni. Għax għadda komment fuq maġistrat, għalek tiftakrux, kemm bidu l-istandard ta' Joseph Muscatica fil-oppozizjoni għal Prim Ministru, bil-forsi evidentli there's something in it for him, biex jiddefendi żewġ min-nies li għaddew il-pajjiż. Taf xi ħsara saret il-pajjiż. Jiġifieri barra minn Malta għall-ewwel darba l-Unjoni Ewropea l-ġimgħa li għaddiet, immaġinaw ftit fl-aħħar 50 sena. Għat muza dan il-poter il-Kommissjoni l-intervisti biex ġibiri. L-ewwel darba, tortu għat. Tipresta ruħek. Tortu għat ta' minn jikxie fil-ħazin. Tort ma ta' tajt kontra Malta. Mux kontra l-Gvern. Inti kontra Malta tkellem. L-ewwel darba f'50 sena. Kontra Malta tkellem. Użat poter. Illi għat man tuża taf l-istorja tal-Kommissjoni Ewropea. Għaliex minħabba l-Gvern kif meċa fuq Pilatus. Għax Pilatus, magna tal-ħasil tal-flus. Ta' min? Ta' diversi nies. U fostom kontijiet, fostom ta' chief of staff. U hemm problemi kbar ta' ħasil ta' flus fil-Bank Pilatus li s-siti għaw issa qiegħed jistenna ġuri l-Amerika fej jistenna 120 sena ħabs fuq korruzz fuq money laundering ta' 100 miljon. U jisu xejn fuq xejn. Il-korruzzjoni għandha problemi. U l-korruzzjoni money laundering. Money laundering. Amerika fuq l-Iran. Money laundering. Money laundering. Money laundering. M'hemmx intima u ħadd nazzjoni. Ħadd nazzjoni u l-bankala. Se jkolli intima li nitkellem kontra l-korruzzjoni. Bil-proċedura. Minix se ġejtu sfiduċjati kontra l-poplu. U tibqgħu sejrin hekk. Ġejtu sfiduċjati. Sija nikkonkludu hawnhekk. Inti anka ftit tal-minuti ilu kien hemm xi membri parlamentari mill-partit tiegħek stess li qalu sma dak id-diskors ta' Simon Busuttil tajjeb li għamlu jekk għamlu ħassli kellu jagħmlu, però jiena ma nappartjenix għal dak id-diskors. Dal-istess partit qed nitkellmu. Allura li evidentament il-qasma. Li m'hemmx qasma ma nafx eżattament x'inkiteb li huwa importanti huwa li nifmu ma jkunx hemm min jispinja u jdawwar u jqarraq kliem Simon Busuttil li nerġa' ngħidlek dejjem kien korrett li qal fiduċja fil-Maġistrat iva. Però ħankunu ċari, ti mhix kwistjoni ta' sfiduċja fil-Maġistrat jew fl-integrità tal-Maġistrat, le qatt m'għandu jkun. Arroganza. Però il-Maġistrat ma setax jasal għal min tas-sew qi u meta ma tasalx għal min tas-sew qi. Rachel, ippermettili, Rachel, ħanek di, inti tiftaq int fil-medja. Fis-sitta ta' filgħaxija ta' dakinhar, intom tlabtu l-kummissar tal-Pulizija jagħmel inkjesta fuq il-kwistjoni tal-Pilatus. Irrifjutalkom, għarek tiftakax, Merin jekk qed ngħid ħażin, fis-sitta ta' filgħaxija 5 filgħaxija. Wieġbu Rachel, irrifju wieġbu, għax kol program over, irrid uwieġ. Għalilkom, għall-program over. Għandu xi spjega ħafna ma. M'stejn tinvestiga. Imbagħad fis-sija ta' filgħodu, sit-sijat wara, il-Prim Ministru iqabbad il-Kummissarju jitlob il-Maġistrat jiftaħ inkjesta. Domanda. Fejn is-sitta ta' fil-ħaxija u s-sitta fil-ħodu? X'ġara? Għal fejn dak li ma kienx kellu xi fejn jiġi investigat? Fis-sitta fil-ħodu kelli jiġi investigat? Issa x'ma fetaħex wara 5 minuti. Domanda. Ejja, domanda. X'ġara? X'ġara dak is-sitta? Ara x'għed nismeksew. Ara x'għed nismeksew. Issa staqsini 20. Jekk għax il-bira mid-diskors anka ta' Simon, wieħed jista' jgħid illi u qed jgħid isma' jien daw il-konklużjonijiet m'iniex komdu bihom irid nara r-rapport kollu. To be fair, anka l-medja kollha di qed tgħidha illi aħna nixtiequ naraw ir-rapport u anka l-Prim Ministru. U anka kap l-Oppożizzjoni qed jgħidha. Jekk fir-rapport, jgħidha ngħidu r-rapport jiena tal-ġimgħa d-dieħlek għal jrid. Jgħidu forsi nispera insomma, jgħidulna isma' dan huwa r-rapport ta' igran tistgħu taraw. U fir-rapport ikun hemm illi ċar daqs il-kristall illa illi din mhix ta' Joseph b'ebda mod. Ma jiċara. Sekonda, ma jiena fir-rapport issa għandek l-1000 paġna. Erġa' sidnu għajdlek l-istess ħaġa. Però Rachel, qed tistaqsini domanda ipotetika, 1500 paġna. Qed tistaqsini jekk, min se nirrispondi li jekk, kieku kien waqgħu sieq, waqgħu kiser xi. Jiena qed ngħidlek, jiena qed ngħidlek, il-konklużjoni. Jiena qed ngħidlek, il-konklużjoni l-50 page li ġew ippubblikati, il-Maġistrat jagħmilha ċara li hija bbażi tal-provi illi sab. U li ma sabx, ma setax jasal sal grazzi li dejjem l-inkjesta jgħal u hekk. Li jgħid li ma kienx dak li qal il-Maġistrat. Ma irid iwieġbu. Irid iwieġbu 1500 paġna kollha mhux iħalli kap tal-Oppożizzjoni jereq l-araq tad-dinja biex bid-dritt bid-dritt din inkjesta li ġiet weda li tiġi pubblikata. Rachel, di deja vu ta' qabel elezzjoni. Il-programm bir-rispett kollu rridu ċieħ il-kollega għal staqsini 20. Iktar mill-risposti baqa' jagħmel id-domandi. Ir-rapport anka kif inhu llum hemm assolutezza li l-Prim Ministru il-mara tiegħu ma kellhomx x'jaqsmu xejn. Bl-iktar mod remot, apparti illi ma semmix il-kollega, il-konfużjoni u d-divergenzi fil-provi. Jiġifieri kien hemm kontradizzjoni min-nies li għamlu l-allegazzjoni tlaqas qablu bejniethom daw.
għandek ta' minni diġa imnizla, għalfej se nibqaw, nistenaw għalfej, għalix Jason Azzopardi mux ma' jidri indelija ta' 22 tal-Ulju, fej għal dinija ċara uħa azzjoni fuq Simon Busuttil. Jason Azzopardi li tibqa jistina minn Simon, ma' Simon Busuttil, beħsara taftamin muwiex tal-gvern, beħsara għal-Malta, barra minn Malta, illa ħanibqaw nistenaw minn flok ma' naraw, oppozizjoni. Propozittiva, propozittiva. Bir-rispett kollu l-kollega, minn flok ġejna u qed nitkellmu kif nistgħu ntejbu l-pajjiż, kif nistgħu nagħmlu l-affarijiet aħjar. Ambjent kif inneħħu kriminali mill-poter. Moħħu spiċċa qisu Sherlock Holmes. Sherlock Holmes kien isolvihom il-każijiet, Jason Azzopardi iktar jagħmel domandi milli jsib soluzzjoni. L-aħħar mistoqsija, jekk inti jagħtlu lil Jason li inti tmur tagħmel l-intervist barra minn Malta biex tagħmel tat-titfa daw l-ikra. Insa l-intervist li għati Jason, però meta għandek numru ta' ġurnalisti minn gazzetti ta' reputazzjoni għolja, meta għandek membri parlamentari Ewropej illi jiġi li jiġu għawek biex. Intervist il-Prim-Ministru. Ta' John Sweeney l-aħħar wada kien, ta' l-Artful Dodge. U mela ma' milx. Le, un bat kien moħra tal-BBC. U mela ma' milx, u meta kien Brussels ma' milx. Pero Edward, qed ngħidlek huwa insa l-intervisti mal-politiċi, meta qed ikollok ġurnalisti, qed ikollok membri parlamentari Ewropej li qed jiġu fuq missjonijiet hawnhekk, meta jkollok il-Greko jiġu hawnhekk, meta jkollok dawn l-istituzzjonijiet ta' pajjiż li qegħdin il-ħin kollu għajnejhom fuq dan il-pajjiż. Allura, xi ħaġa ħażina qiegħda ssir. Rieħi ara, ara. Il insa l-medja Maltija biex ma nikkritika. Le, l-intriċċi fuq livell Ewropew, kemm fuq livell ta' partiti u kemm fuq livell ta' pajjiżi, għandhom jieħdu l-istim tagħhom. Fuq tal-igra kellna closure, għamel inkjesta. Il-Prim Ministru ma setax jagħmel iktar minn hekk, għandna ċertezza fuq l-affarijiet l-oħra, mela il-Pilatus, mela m'għamlitx proċedura, użat il-proċedura l-MFSA, l-intużat. Grazzi David Kaza. Meta kien hemm il-Nemea Bank. Kien hemm il-Nemea Bank li intom ta' fuq sewkom tal-proċedura. Kollha qed nagħmlu 50 miżura fuq money laundering, imħabra mill-ministru Edward Cicluna. Għax ordinati minn Brussels. Pero rridu najdu. Għax ordinati minn Brussels. Irridu najdu, Rejxin, irridu najdu. Illi ma nistax nieħdu l-atteġġament illi kull ħaġa li tajdinna Brussels, soħna ti eżempju prattiku. Isu Vangel u aħna m'għandniex niddefendu our turf, ħantik eżempju. Fuq il-VAT, leasing ta' tal-jozz per eżempju, il-lobby tal-jozz u minn hawn indirizzhom għandu raġun fuqha, pajjiżi oħra jagħmluha. U daru fuqna bħala l-iżgħar pajjiż. Fejn bżonn irridu niddefendu lil Malta. Hawnhekk Jason Azzopardi għandu dritt jikkritika l-gvern. Però li mmorru barra u nagħmlu preġudizzju lil Malta, le, u f'xi mumenti hemm minn kellhom raġun u biddilna affarijiet iva. Aħna demokrazija hemm progress. Il-Partit Nazzjonalista ma biddilx affarijiet, biddel affarijiet u hemm offert laqas għamilhom bħal liġi tal-finanzjament tal-partiti, bħal liġi tal-whistleblower. Orti ta' raġun il-ġimgħa li għadiet. Grazzi, grazzi. Tatek raġun, Jason. Tat raġun per Għaliex għamilna liġi. Tatna raġun il-Partit Nazzjonalista. Għalkolkom terġa' tmorru parlament tiġu liġi u tiġu fi klimna. Miegħi, ġejt miegħi. Tatek raġun, għax aħna għamilna liġi. Ara taħtkom. Ara taħtkom. Ma setax ċittik raġun, naqqas il-liġi m'għamiltu. Jason, grazzi. Eżatt, għal-tali. Grazzi. Nista' nassigurakom li l-ewwel programm kellu fireworks mhux ħażin u dak huwa l-iskop ta' dan id-dibattiti għaliex aħna naħsbu li iktar ma jkollna minn dan it-tip ta' dibattiti iktar ikollna x'naħsbu x'nomodu wkoll matul il-ġimgħa. Jiena nfakkarkom li dan il-programm tistgħu segwuh fuq il-portal tagħna independent.com.mt kif ukoll fuq il-Facebook page tagħna The Malta Independent. Grazzi ħafna. Dan il-programm ġimgħu plilek minn